il-15 il-ħadd ta' matul is-sena. Sena B. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-profeta Amos. F'dak iż-żmien Amasija, qassis ta' Betel, qal lil Amos: Mur, bniedem veġġenti, itlaq lejn l-art ta' Ġuda u ħobżok kulu hemm u ħabbar hemm u tkomplix iżjed tħabbar ġo Betel għaliex Betel santwarju tas-sultan, it-tempju tas-saltna. Wieġeb imbagħad Amos u qal lil Amasija: Jien m'iniex profeta, lanqas bin profeta, jiena biss raj u nisbor il-ġummajs. Iżda l-mulej qabadni minn wara l-merħla u l-mulej qalli: Mur, ħabbar lill-poplu tiegħi Iżrael. Il-kelma tal-mulej: Irroddu ħajr lill-Alla. Psalm responsorjali: Uri lilna mulej it-tiba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. Ħanisma' x'jgħid Alla. Il-mulej is-sliem x'għandar, ripi tassew is-salvazzjoni tiegħu għal dawk li jibżgħu minnu biex jammar is-sebħ fartna. Uri lilna mulej it-tiba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. It-tiba u l-fedeltà jiltaqgħu, il-ġustizzja u s-slim jitbewsu, il-fedeltà mill-art tinbet u l-ġustizzja mis-sema tixref. Uri lilna mulej it-tiba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. Il-mulej ukoll jagħti l-ġid tiegħu u wartna tagħti l-frott tagħha. Il-ġustizzja quddiemu timxi u s-slim fuq il-passi tiegħu. Uri lilna mulej it-tiba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. It-tieni qari. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Imbierek Alla u missier Sidna Ġesu Kristu li berikna b'kull xorta ta' barka spiritwali fis-smewwiet fi Kristu. Hekk huwa għażilna fih sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja biex inkunu qaddisa u bla teba quddiemu fl-imħabba. Id-destinana minn qabel li nkunu għalih ulied adottivi permezz ta' Ġesu Kristu. Hekk oġob li rrieda tajba tiegħu għat-tifħir tal-glorja tal-grazzja tiegħu li bija mlena fil-maħbub tiegħu. Fih aħna għandna l-fidwa bid-dem tiegħu, il-maħfra ta' dnubiet skont l-għana tal-grazzja tiegħu. Bija fawwarna fl-elf u laqa l-kollu u għarrafna l-misteru tar-rida tiegħu, il-pjan li joġbu jfassal fih minn qabel u li kellu jseħħ meta tasal il-milja taż-żminijiet, jiġifieri li kollox jinġabar taħt ras waħda li hu Kristu, kull ma hu fis-sema u kull ma hu fl-art. Fih aħna wkoll konna magħżula id-destinati minn qabel skont il-pjan imfassal minn qabel minn min imexxi kollox skont il-fehma tar-rida tiegħu sabiex inkunu għat-tifħir tal-glorja tiegħu. Aħna li sa minn qabel konna nittamaw fi Kristu u fih intom ukoll smajtu il-kelma tal-verità, l-Evanġelju tas-salvazzjoni tagħkom, u emmintu fiha. Kontu siġillati bl-Ispirtu Santu li kien imwiegħed li hu r-ran tal-wirt tagħna sakemm għadna nistennew il-fidwa sħiħa tal-poplu li Alla kiseb għalih għat-tifħir tal-glorja tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Halleluja.
Alla ta' Sidna Ġesù Kristu idawwa l-għajnejn ta' qalbna biex narfu x'inhi t-tama tas-sejħa tagħna. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesù sejjaħ it-tnax u beda jibatom tnejn tnejn fil-waqt li tom is-seta fuq l-ispirti ħżiena u wissihom biex ma jieħdu xejn magħhom għat-triq ħlief ħatar la ħobs, la ħorġa, lanqas flus fi ħżiemhom, imma li jilbsu l-qriq. U ma jxiddux żewġ il-biesi, għalilhom, fejn titħlu f'xi dar ibqgħu fiha sa ma titilqu minn hemmhekk. U jekk xi post ma jilqgħukomx u ma jisimgħukomx, itilqu minn hemm u farfru t-trab minn taħt saqajkom bħala xhieda kontrihom. Ħarġu mela ixandru biex in-nies jindmu u keċċew bosta xjaten. U dilku ħafna morda biż-żejt u fejquhom. Il-kelma tal-Mulej. Tifħir lilek, Kristu.